Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kum. Il-lejla nġbarna fl-imkien biex niftakru f'saċerdot eżemplari Dun Mikiel Attard li twilet fi-28 Ottubru 1936 u qegħdin niċċelebraw is-60 sena tiegħu ta' ordinazzjoni bħala saċerdot. Kien saċerdot eżemplari għalina, saċerdoti huwa serv talla u nġbarna biex flimkien inroddu ħaj lill-Alla tal-preżenza tiegħu fostna fil-ministeru tiegħu u nitlobkom biex nirrikorru lejh u nitolbuh il-grazzi li aħna għandna bżonn ħalli jkun jista' jgħinna mis-sema. U tiegħu flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl. Bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġeli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għal-mewt għalina u li hu Alla u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Sejjer nagħmel ħaġa ġdida biex nisqi il-poplu tiegħi. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej li fetaħ triq fil-baħar, mogħdija fl-ilmijiet qawwija. Dak li ħareġ karrijiet u żwiemel, eżerċti u rġiel qalbina f'daqqa. Inxteħtu fl-ard biex aktar ma qamux, inħlew bħal ftila u intfew. La tiftakrux iżjed fi ġrajiet li moddi, la taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejjer nagħmel ħaġa ġdida. Feġġet issa, għadkom ma attendejtux. Se niftaħ triq fix-xari, xmajjar fid-deżert. Ifaħruni il-bejjem selvaġġi, ix-xakalli u wiliet in-nam. Għax noħroġ l-ilma fix-xari, xmajjar fid-deżert biex nisqi il-poplu tiegħi, il-maħtur tiegħi, il-poplu li sawwar talija biex ixandar it-tifħir tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Kbir femilu il-mulej magħna. Meta il-mulej reġġa lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-silna. Ngħidu flimkien, kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom. Kbir femilu il-mulej magħna. U aħna bil-ferħ imtlejna. Kbir femilu biddel mulej xortina bħal widien tan-neger. Dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Kbir femilu. U
huma u sejrin imorru jibku, iġorru ż-żerrija żrieħ. Iżda huma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru il-qatet f'idejhom. Kbir femmillu Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippi. Ħuti, jiena not kollox bħala telf bejn iqla kbir li hemm fil-li nara fil-Kristu Ġesu Sidi. Minħabba feħ rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ il-Kristu u nkun ninsab feħ. Mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi dik li tiġi permezz tal-liġi, iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid nara flilu u l-qawwa tal-qawment tiegħu mill-ewwel u naqsam miegħu it-tbatijiet tiegħu minn sir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawment mill-ewwel. Minnex ngħid li jiena ġa ksibtu, jew li jien ġa perfett, imma ir-ross il-qudiem biex naħtef dan, bħalma Kristu Ġesu ġa ħataf lili. Ħuti, ma jidirlix li dan ġa l-ħaqtu, imma ħaġa waħda ngħid. Waqt li ninsa lil tawarajja kollu, jien nagħmel ħilti kollha biex nilħaq dak li hemm qudiemi. Niġlu l-qudiem lejn it-tmiem biex nikseb il-premju li Alla ħalla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Erġew duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tela lejn l-olja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebt reġa' mar fit-tempju. U l-poplu kollu ġie ħdejh u qgħad bil-qiegħda jallimu. Imbagħad il-kittiba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet f'adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosej ordnarna biex nisa bħal dawn inħaġġuha. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ex jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lill-art u beda jikteb sebgħu fit-trapp. Billi dawk beqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom: Min fostkom u bladnu jitfala hu l-ewwel ġebla. U raġa' tbaxxa jikteb fit-trapp. Kif semgħu jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor ibda mixju. Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqafa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dak fejn huma mara? Ħadd minnhom ma kkondannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkondannak, qalilha Ġesu. Mur u millum il-qudiem tidnibx aktar. Il-kelma tal-mulej.
Kristu jaġġibni kemm hu kapaċi iżarma lill-bniedem, iżarmak. Kien hemm dawk il-kittieba u l-Fariżej diġà bil-ġebla f'idejhom ħalli igarawha fuq dik il-mara kollha rabja u jonżbu in-nassa għal Kristu u ġisu jgħidulhom minnu bla dnub jixħet l-ewwel ġebla. Il-Vanġelu ma jgħidilniex imma jien nistħajjilhom il-ġebel beda jaqa' minn idejhom. Għax letteralment żarmawhom. Kemm hu sew li wieħed ikun jaf lilu nnifsu. U hekk jevita li jaħseb li jista' jikkundanna, iħaġġar, forsi mhux bil-ġebel, imma bil-sienu lill-proxmu tiegħu. Imma Ġesu fil-Vanġelu mhux biss iżarma lil dawn il-kittieba u l-Fariżej, imma jarma lil din il-mara li nqabdet fl-adulterju. Jarma. F'liema sens? Jien ma nistax nifhem kif lil din il-mara jgħidilha mowr u tidnibx iktar. Mela mhux kull bniedem huwa dgħajjef, jiżbalja, jidneb. Jekk il-bniedem ġust jiżbalja 7 darbet kuljum, mela Kristu lil din il-proxmu kif jgħidilha tidnibx aktar. Mur tidnibx iktar. X'ġara f'ħajjitha? Eżistijaj din il-mara iltaqet ma' Kristu. U min jiltaqa' ma' Kristu imma verament mhux bit-paċ pejġ. Allura jkollu fih qawwa illi ma jidnibx aktar. Min jiltaqa' ma' Kristu ikun jista' jgħid dak li jgħid San Pawl lill-Filippin, smajnieh fit-tieni lezzjoni. Ħuti, jiena not kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm filli naraf lil Ġesu Kristu Sidi. Minħabba fih rrid li nitlef kollox, not kollox bħala knis biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi dik li tiġi permezz tal-liġi, imma dik li tiġi permezz tal-fidej fi Kristu. Xi kliem sabiħ, xi stqarrija tal-fidej eżemplari. Jien dal-kliem impoġġieh fuq fom dik il-mara li żbaljat. Sabet il-qawwa għax iltaqet ma' Kristu illi tinsa li moddi tagħha. Terġa' tqum fuq riġlejja u ssejb il-qawwa biex tiftaħ triq ġdida, triq kollha tama, ħalli tkun tista' tgħix
fil-libertà ta' bint Alla. Inżistijaj, dak illi ġarbet din il-mara suppost aħna nifmuh. Għaliex aħna wkoll niltaqgħu mal-Mulej Ġesu. Imma mhux kull min jiltaqa' ma' Kristu isib ruħu armat. Il-kittieba, l-Fariżej ukoll kienu jisemgħu lil Kristu. Imma dik il-laqa mal-Mulej ma ġabet l-ebda differenza fil-ħajja tagħhom. Marru lura bid-dnub tagħhom. Għarfu illi ma jistgħux jitfgħu ġebla għax huma wkoll għandhom xi xogħol. Imma din il-mara le. Din il-mara kellha din il-laqa daqshekk qawwija tal-Mulej Ġesu. U jiena sinċerament ktejdu li x'taħseb illi għandha bżonn il-Knisja anke tagħna. Ħadd gost naqra sentenza li kiteb wieħed mill-kappellani tagħna fil-bulletin dil-ġimgħa. Tafu issa ġejja l-ġimgħa tat-tijatrini. U dan qal noqdu attenti biex b'dawn il-jiem mhux nilbsu ta' Kristu imma nilbsu lil Kristu. Din l-isfida li għandna. Kif qalulna fil-bidu ta' din l-Ewkaristija, aħna llum qegħdin nagħmlu din il-quddies anke b'talba ta' Ratt il-Ħajr lil Alla li 60 sena ilu tagħna saċerdot li bħalissa għaddej l-istħarriġ dwar il-qdusija tiegħu. Jien għandi tarejf illi it-Tribunal tal-Knisja illi jistħarreġ jiġbor it-tarejf wasal biex jikkonkludi dan l-istħarriġ fil-fażi dioċesana. Il-fatt illi kien hemm min ressaq din it-talba kienu s-saċerdoti tagħna illi ftit ta' snin ilu talbuni biex nibda dan il-proċess tal-beatifikazzjoni ta' Dum Mikiel għat-Tard. Diġà hija xi ħaġa li għandna nkunu grati tagħha quddiem Alla. X'għamel Dum Mikiel? Għalfejn inroddu ħaj lil Alla għal dawn is-60 sena tiegħu ta' saċerdot? Għax Dum Mikiel għex ħajtu biex lil dawk li kienu jersqu għandu ilaqqahom ma' Ġesu. Dum Mikiel kien iżarmak u jarmak fl-istess ħin. Aħna nafuh għax kien direttur spiritwali fis-seminarju tagħna u konna allura immorru għandu għad-direzzjoni spiritwali. Imma ħafna li jafuh jikkonfermawlek illi da s-saċerdot għax iltaqa ma' Kristu, għax kien jaf minu Ġesu, ġarrab minu Ġesu, lilna kien jaddilna lil Ġesu. Min kien ikun ħdeħ kien jiddakkar b'dil-qudusija. Dum Mikiel ipprova jlaqqa mhux biss lill-individwi ma' Ġesu, imma anke lis-soċjetà tagħna. Dal-ġranet
kont qiegħed inqalleb ftit mill-karti, mill-kitbiet li ħalla Don Michele. U hemm mazz mhux ħażin ta' pubblikazzjonijiet li kien jagħmel bl-ittri tiegħu, kien sekwejt jikteb l-ittri fil-gazzetta, fil-ħajja, minn għandu li jiftakar li kien hemm il-ħajja. Ekku dak li laqatni fihom dawk il-kitbiet li dejjem kien jimmotivawhom bit-twemmin li għandu f'Ġesu Kristu. Jekk kien jgħid xi ħaġa, kien jgħidha għax kien konvint illi l-mulej Ġesu irrid minnu hekk. Jien niftakar frażi kien jgħidilna it is costly either way. Costly either way. Jekk trid tagħlaq widnejk u qalbek għal Kristu, it is costly. Ħadd iswielek. Imma anke jekk trid tħalli l-ħarsa ta' Kristu tistrih fuqek u ġejb fuqek dak l-effett li ġabet fuq il-mara tal-Vanġelu tal-lum, tkun tiswielek ukoll. Għaliex kif jgħid Pawlu fit-tieni qari, ħdejn Kristu trid tkun lest li titlef kollox. Mhix ħaġa ħafifa. Eżisti nitlobkom biex titolbu għas-saċerdoti tagħna. Għax jien nixtieq ukoll li din il-figura ta' dan is-saċerdot ta' Don Michele tkun ta' ispirazzjoni għalina s-saċerdoti l-ewwel qabel kollox. Għax jekk aħna ma natukomx lil Ġesu Kristu, jekk aħna ma ngħinukomx tiltaqgħu ma' Ġesu Kristu, imsiken aħna u imsiken intom. Nitolbu wkoll lil Alla l-imbierek u lil Madonna. Don Michele kien devot kbir tal-Madonna ta' Pino. Kellu xewqa saħansitra illi iwaqqaf monasteru u jsejjaħ lilu nnifsu Monaco. Imma dik il-ħolma ma twettqitx. Ma kien devot kbir tal-Madonna ta' Pino. Hekk nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ħalli anke llum aħna niltaqgħu ma' Kristu u nħalluh iżarmana u jarmana fl-istess ħin. Jekun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-wieqfa flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Allawija. Nisser missier qabel missier. Alla daw. Il-missier mhux mamma natura waħda mal-missier li jħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuh għalina, bagħtu taħt Ponzju Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamin bil-wiet skont il-kodba mqazza. Tal-sema qiegħed kull-min tal-missier u għandi jerġa' jġib il-glorja biex il-ħaq mill-ħajjejn bil-mejtejn. Is-salkna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Sant u lejn li għand il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. L-huma jkun weġġa flimkien mal-missier u mal-liben. Li tkellem fuq il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Arma mlija waħda għal-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-liwiet il-ħajja ta' żmien li ġej.
Il-kelma Alla llum għandha tidħol fil-profondità ta' qalbna u tqanqalna biex nitalmu mill-ħniena bla tarf li Alla juri magħna l-bnedmin. Għall-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Kristu li mgħallem tagħha turi dejjem u lil kulħadd il-wiċċ ħanin ta' Alla nitolbu. Għas-saċerdoti biex jagħmlu bis-sagrament tal-qrar esperjenza ta' mħabba u maħfra lil kull persuna li tersaq lejh qalb umli u sinċira nitolbu. Għall-insara kollha biex bħal San Pawl jaħdmu mhux għal xi premju tad-dinja li jintemm, imma l-uniku premju li aħna lih ġejna msejħa, il-ħajja f'Ġesu Kristu nitolbu. Għalina hawn miġbura biex meta nsibu ruħna fil-miżerja u fid-dnub, nixteħtu f'riġnejn il-mulej nitolbuh maħfra. Qalbna mimlija tama u fidi li hu biss jista' jfejjaq il-qalb tagħna nitolbu. Nitolbuk, mulej, li tkompli tbierek id-djoċesi tagħna kotra ta' vokazzjonijiet u b'saċerdoti qaddisa fuq l-eżempju tas-serv tal-Alla Dumikil Attard nitolbu. Ilqa' missir il-ħniena dawn it-talbit tagħna watina dejjem qalb li taraf tħenn u taħfer bi Kristu Sidna. tajtna l-inbitet il-dufur frott tad-dinja u xogħol il-bniedem li bnisilna x-xogħol tal-lum imbierek Alla dejjem il-qana u lejn li mexwa minn dan is-sagrifiċċju. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox għati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lill-qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu t-talejm tal-fidej nisranija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kum. Nerfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej
Mister Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Bit-takkejs ta' ġisimna, inti trażżam fina drawwiet ħażina, terfalna ruħna lejn is-sema u tqawwi fina id-drawwiet tajba. Troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru il-kobor tiegħek l-anġeli, imowk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbok it-tifħir tagħna waqt li bil-qima flimkien intennulek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Ismawit l-art mlija bil-glorja tiegħek. Qaddejs tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalejk poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dall-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċċu kontana nitolbok qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem bid-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs radlek il-ħajr bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċej, reġa rat il-ħajr, bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalek mulej aħna namlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddejs. Ħares nitolbok lill-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamil li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddejs tiegħu u nkunu ġisem wieħed ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe l-Arus tagħha, l-Apostli, il-Martri Glorjusi, San George Preka u mal-qaddisin kollha, li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek
tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddejtijek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Marju, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek, qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadu miegħek il-koll. Ħen għal ħutna l-mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja kull ġej. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Jitqaddes ismek, tiġi sajtatek, ikun li trid Kif is-sema hekk fl-ard, obżna ta' kuljum għatina llum, għafrina dnubitna, bħalma naħfu lil minnu ħati għalina, la daħanni fit-ġrid, iżdelisna bidejni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna nifta. Danu Ġesu li ltaqet miegħu il-mara tal-Vanġelu. Danu Ġesu li ġab fil-ħajja tagħha bidla enormi, tant li ma tagħmilx iktar dnub. Ħen jgħin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
bil-wieqfa, nitolbu fl-imkien it-talba bl-interċessjoni ta' Dum Mikiel. Neħduha f'idejna. U Alla ta' tiba u ta' seta bla tarf, inti joġbok issejjaħ lil Dum Mikiel għat-tard għas-saċerdozju u rittu jkun għaddej biżel fil-għalqa tiegħek. Aħna nfaħruk u rroddulek ħajr għal grazzi li inti xerret fuq il-poplu tiegħek permezz tal-Ministeru saċerdotali tiegħu, kif ukoll permezz tat-talb u tas-sagrifiċċju li kien joffrilek. Aħna nitolbuk, Mulej, biex jekk kien ir-rida tiegħek, inti tiglorifika lil Dum Mikiel u bl-interċessjoni tiegħu li inna tatina l-grazzja li tant nixtiequ u li bil-ħerqa u b'fidi fik qegħdin irresqu quddiemek. Amen. Nitolbu u Alla li tista' kollox li lna li nitqarbnu bil-ġisem bid-dem ta' Kristu għodna dejjem fost il-membri tiegħek u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel nieħdu il-barka tal-Isqof nixtieq infakkarkom li għada Monsignor Isqof fil-għaxija fl-4:30 imexxi il-meditazzjoni tal-Via Crucis tul il-għolja ta' Ammar. Sissa l-previżjoni tat-temp ma tantx hija sabiħa qed iġib li hemm il-maltemp ix-xita għal għada. Però jekk dan ikun il-meditazzjoni issir kollox hawn ġew fis-santwarju. Għalhekk inħeġġiġkom biex nidħlu fl-imkien għal ġimgħa imqazza permezz ta' din il-meditazzjoni tal-Via Sacra. Il-Mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-Mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-Mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.